Il-Partit Nazzjonalista se jibqa' jfittex li jħares is-settur marittimu ta' pajjiżna u jissokta jara fil-potenzjal li dan kapaċi jħalli fuq l-ekonomija tagħna. Hekk qal il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech fi żjara li jagħmel fil-Valletta Cruiseport flimkien ma' delegazzjoni tal-Partit Nazzjonalista. Dan is-settur dejjem kien għal-qalb il-Partit Nazzjonalista tantu hekk illi fl-1987 meta fil-fatt kien Gvern Nazzjonalista illi poġġa dan is-settur fuq il-mappa internazzjonali u kien binieħ biċċa biex anke llum wasal gvernijiet suċċessivi li baqgħu jinvestu fih huwa ta' suċċess kbir kemm lokalment kif ukoll internazzjonalment. Imma rridu aktar minn dan is-settur u nistgħu nakkwistaw aktar minn dan is-settur. U allura rridu naraw li jkollna intermodal hub pereżempju ta' freight logistics li jkollna retrofitting tal-vapuri ħalli s-settur marittimu propju jespandi, jikber u jkollna sinerġija aħjar bejn l-areas kollha illi b'xi mod jew ieħor jikkontribwixxu f'dan is-settur. Fi żmien meta ir-reputazzjoni ta' pajjiżna ħadet daqqa kbira f'diversi setturi, kien is-settur marittimu li baqa' wkoll b'saħħtu l-istess kif ukoll is-settur tal-manifattura u baqa' għaddej u baqa' jmexxi u baqa' jikkontribwixxi anke fl-ekonomija Maltija. U allura ejjew bħala partit u aħna bħala partit determinati illi dan is-settur inkomplu nibnuh, inkomplu nsaħħuh u nagħmluh bandiera ta' sew b'saħħitha mhux biss kbira internazzjonalment u fuq il-livell globali. Bernard Grech kellu l-opportunità li mhux biss jara l-operat tal-Cruiseport iżda żar ukoll numru ta' ristoranti li jinsabu fil-waterfront. Net News ħaw kol il-kumment ta' CEO tal-Valletta Cruiseport Stephen Schwireb illi tagħna l-analiżi tiegħu tal-potenzjali li għandu settur marittimu għal pajjiżna. Aħna minna ħada Valletta Cruiseport qegħdin pimpen sħiħ biex dis-sena nerġgħu inqajmu l-cruise business, ovvjament, dak huwa il-settur primarju tagħna. Ovvjament ukoll użajna ħafna inizjattivi biex ngħinu kemm jista' jkun lit-tenants tagħna biex ikomplu għaddejjin fl-operat tagħhom. Issa nisperaw li das-sajf issa kif jidher li n-numri hawn Malta tal-pandemija niżlu nisperaw li jkollna sajf tajjeb kemm min-naħa tal-cruise lines kif ukoll min-naħa tar-restaurants. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista ltaqgħu wkoll mal-ħaddiema tal-Cruiseport fejn raw wkoll l-investiment li sar mill-kumpanija biex dan is-settur u oqsma oħrajn anċillari ikomplu jikbru. Għal din iż-żjara l-kap tal-Partit Nazzjonalista kien akkumpanjat mill-Viċi Kap u kelliem mat-Turiżmu Robert Arrigo, id-Deputatu kelliem ta' Trasport u l-Infrastruttura Tony Bezzina u l-kandidati Ian Vassallo Ħaġi, Janice Ketkuti u James Aronellul.